62% tal-miżuri tal-budget għas-sena d-dieħla huma miżuri soċjali waqt li 20% tal-miżuri huma ambjentali u 18% tal-miżuri jindirizzaw l-iżvilupp ekonomiku. Dan intqal fi stqarrija mill-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana fejn ġie sostnut li b'dawn il-miżuri pajjiżna se jkompli jimxi lejn transizzjoni ekoloġika u ekonomija newtrali mill-karbonju. Intqal li x-xogħol għall-implementazzjoni tal-miżuri tal-budget mid-Direttorat għall-Implementazzjoni fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru beda fejn ġew elenkati aktar minn 300 miżura. B'dawn il-miżuri mistennija jiżdiedu fil-jiem li ġejjin hekk kif diġà bdew id-diskussjonijiet tal-Ministeri rispettivi. Intqal ukoll kif bilan li tissaħħaħ il-koerenza politika għall-iżvilupp sostenibbli, kooperazzjoni mal-Ministeru għall-Ambjent u l-Enerġija, il-miżuri ġew kollha allineati mal-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli tal-ġnus Magħquda. Bil-Ministeri jintalbu jevalwaw kif dawn l-istess miżuri jikkontribwixxu b'mod konkret lejn il-kisba tal-iżvilupp sostenibbli bi priorità fil-ħidma tal-amministrazzjoni pubblika. L-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Ewlieni qal ukoll li x-xogħol tal-amministrazzjoni pubblika b'mod konkret u li minn issa sal-aħħar tax-xahar jitfassal programm sieħ għat-twettiq tal-miżuri tal-Baġit 2025.